F'intervista taħt it-tinda fin-Naxxar, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela reġa' appella għall-kalma u biex ħadd ma jaqa' għal provokazzjoni. Meta kienet jiġi intervistat minn Frank Psajla, il-Prim Ministru tenna dan il-messaġġ b'saħħtu. Alla ħares aħna nkunu poplu illi qatt xi darba jerġa' jmur lejn xi sitwazzjonijiet li kellna xiren ta' snin ilu tal-pajjiż fejn id-diverġenza kont esprimija bit-tisbit, it-tisbit għadda żmienu u l-poplu mexa l-qudiem u għalhekk dak l-appell b'saħħtu għall-kalma. Ġifieri għada għandek l-isbaħ, kulħadd għandu l-isbaħ opportunità li l-fema tiegħu se jkun qed jippożizzjona ġewwa awla quddiem maġistrati jew żewġ maġistrati li se jkunu qed jisimgħu l-każijiet. Kruċjali dan l-appell għall-kalma biex ħadd ma jaqa' l-provokazzjoni, ħadd ma jaqa' l-provokazzjoni. U nemmen illi l-poplu fehm dak il-messaġġ u dak il-messaġġ se jkun qed jimxi miegħu. Hawnhekk Dr. Abela tkellem dwar kif fl-aħħar snin il-Gvern għamel ħemel ta' riformi istituzzjonali. Il-Prim Ministru Robert Abela kien mistoqsi dwar l-istabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija u l-istabbiltà fil-prezzijiet tal-ikel essenzjali sa mill-inqas Ottubru li ġej. Se nibqgħu nitqabdu bis-saħħa biex inżommu il-prezzijiet tal-ikel stabbli kif ukoll il-kontijiet tal-enerġija, tal-ilma, tal-fuels u tal-gas stabbli kif huma. Jiġifieri ma jolewx, mela kull min qed jgħid sallum il-ġurnata li għadu indeċiż fit-8 ta' Ġunju se jagħmel, il-poplu jrid jiddeċiedi fit-8 ta' Ġunju jekk fil-ġimgħat ta' wara aħniex se nċedu għall pressjoni ta' Brussell biex jolew il-kontijiet tad-dawl jew le. Magħna mejja jtafu fejn qegħdin. Dr. Abela tkellem dwar l-importanza ta' gvern li jisma' mingħand in-nies. Dan fil-kuntest ta' deċiżjonijiet l-impjant ta' tarmak fl-imqabba ma jsirx l-istess kif ma jsirx il-bini ta' supermarket f'Art ODZ f'San Ġwan. Dwar l-ekonomija, Dr. Abela sostna kif Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku din is-sena u s-sena d-dieħla minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Hawnhekk sostna dwar ħemel ta' miżuri biex pajjiżna jkollu ħaddiema barranin li jaħdmu fejn verament hemm bżonn. Il-Prim Ministru temm din l-intervista billi saħaq il-messaġġ favur l-importanza tal-vot fit-8 ta' Ġunju li ġej. Għalhekk li nerġa' ndur fuq dan l-appell tal-importanza ta' mandat b'saħħtu. Sfidi b'saħħithom illi ġejjin qudiemna, sfidi kbar, grigalati kbar, però rejna illi għal kull grigalata li kellna qudiemna konna dak il-partit illi offrejna s-soluzzjonijiet u għalhekk illi nerġa' nersaq quddiem il-poplu nitlob it-tisħiħ u t-tiġdid ta' dan il-mandat ta' fiduċja ħalli nkomplu bl-implementazzjoni tal-1000 miżura l fil-manifest elettorali naqilbuhom fil-kisba għal pajjiżna u nagħmluhom il-kisba għal ġenerazzjoni żagħżugħa, għall-istudenti tagħna, għall-familji tagħna, għall-pensjonanti tagħna, għan-negozji tagħna, għal kull min huwa ta' rieda tajba f'dan il-pajjiż, is-saħħa lin-naxxarin, is-saħħa lill-Lawċin u s-saħħa lill-Maltin. Grazzi lilkom ilkoll.